Wara li diversi riformi kostituzzjonali importanti li kellhom impatt dirett fuq pajjiżna u li ġew għal kollox abbandonati minn gvern nazzjonalista, f'inqas minn mid-ġurnata ta' gvern ġdid diġà nbeda l-proċess biex jiddaħħlu r-riformi u l-bidliet meħtieġa fil-liġijiet. Fost dawn l-inizjattivi li ġew adottati minn gvern laburista hemm il-mekkaniżmu kostituzzjonali tal-ħatra tal-ġudikanti, l-età tal-irtirar tal-imħalfin u l-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Waqt li kienet jitkellem fil-programm Sibt il-Punt fuq One Radio s-Sibt filgħodu, il-President tal-Konvenzjoni Kostituzzjonali Franco De Bono saħaq li sa fl-aħħar riformi tant bżonjużi bdew jiġu applikati. Franco De Bono qal li kien ilu jitkellem fuq dawn ir-riformi għal żmien twil saħansitra mill-2009 li iżda dejjem twarbu minn gvern nazzjonalista. Għandi riservi u m'għandix. Tajjeb jiġi rinfaċċat biex kont qed ngħidilhom dan ġol partit stess. Kont qed ngħidilhom irridu nirrevedu wkoll il-mekkaniżmu kostituzzjonali tal-ħatra tal-ġudikanti li issa qed isir. Kellhom sena u nofs, kont hemm, kont qed noffrilek, kont qed intik l-idejat, kont jien li elevajthom fuq bażi parlamentari. Għax ma tajx każ, din id-domanda. Għalkemm il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco għalli għandu r-riservi tiegħu fil-konfront ta' Franco De Bono, dan ma jiġġustifikax l-azzjonijiet minn gvern preċedenti li bl-imġiba tiegħu laqad b'mod negattiv diversi oqsma soċjali. L-attitudni ta' gvern ġdid kienet ferm differenti u b'impensa mill-ewwel ġurnata issarraf diversi riformi li ġabu bidliet fil-liġi, fosthom dik li persuni transessuali ikollhom id-dritt li jżewġu persuna ta' sess oppost wara li jkunu għamlu bidla fis-sess. De Bono qal li kien hemm bżonn gvern ġdid sabiex iġib fis-seħħ dawn ir-riformi. Li issa kif appena tal-gvern ġdid qed jagħmel qabadhom dawn mal-ewwel. Tom l-importanza li tixirqilhom. Franco De Bono tkellem ukoll dwar id-diversi ħatrit mill-gvern li setgħu kienu kontroversjali, iżda fi kliemu dan huwa eżempju ċar li l-gvern irid jagħmel rikonċiljazzjoni nazzjonali li twassal għal iktar għaqda fil-pajjiż.